Wara inizjattiva ta' segretarju parlamentari Owen Bonnici, l-ex-chairman tal-Enemalta Tancred Tabone se jkollu jitla jixed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Bonnici rrimarka li s-sedja mmexxija minn Jason Azzopardi mxiet ħażin fuq affarijiet sensittivi ta' din in-natura u qal li Azzopardi kien se jmexxi minn wara dar il-Kumitat mingħajr ma rrefera t-talba ta' Tancred Tabone. Kien permezz ta' talba tal-Avukat Ġanella De Marco fejn hija insistiet biex il-klijent tagħha ma jixidx quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi nhar l-11 ta' Diċembru. Tabone xorta waħda se jkollu jixed iżda għandu dritt li ma jagħtix ix-xida mingħajr l-avukat tiegħu. Aktar qabel l-Speaker tal-Kamra, Angelo Farrugia, ddeċida li anke George Farrugia għandu jitla jixed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-4 filgħaxija. Huwa ddeċida li bil-proklama li ngħata fl-iskandlu taż-żejt, George Farrugia huwa marbut li jgħid il-verità kollha anke quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi għaliex jekk le din tista' tiġi rtirata. L-Speaker qal li anke jekk il-proklama ma semmix lill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, is-sedja tħoss li dan huwa marbut li jgħid il-verità kollha quddiem l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Għaldaqstant, b'risposta għat-talba tal-Onorevoli Jason Azzopardi, din is-sedja qiegħda tiddeċiedi li l-kopertura tal-proklama msemmija għandha tapplika għax-xhieda tas-Sur George Mario Farrugia quddiem il-Kumitat dwar il-Kontijiet Pubbliċi u li f'każ li għamel talba biex jiġi eżentat milli jirrispondi għal domanda li tista' tinkriminah, il-protezzjoni tal-artiklu 17 tal-linji gwidi hawn fuq imsemmija m'għandux ikun applikabbli f'dal każ. Għaldaqstant il-Kumitat se jiltaqa' l-4 filgħaxija fejn mistennija jiġdu kemm George Farrugia u Tancred Tabone.